Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS ħabbar nhar il-ġimgħa l-24 ta' Marzu bejn 6 u l-10 ta' filgħaxija se jkun qed jorganizza avveniment bl-isem ta' Open Doors illi matulu se jkun qed jilqa' studenti prospettivi u l-familji tagħhom bilan li jagħtihom l-opportunità unika biex jitkellmu mal-career guidance u jsiru jafu aktar dwar il-korsijiet offruti. Se jkun hemm ukoll preżentazzjonijiet minn diversi programmi ta' studji illi joffri l-ITS. Tkellimna mal-lecturer Helena Mikallef u mal-istudenti tagħha li qed jorganizzaw dan l-avveniment. Mikallef spjegat kif dan l-avveniment huwa parti minn taħriġ tal-istudenti fil-kors li tgħallem tal-immaniġjar. Jarfitna fuq uħud mill-bosta attivitajiet li hemm ippjanati li jiġu organizzati. In-nies hemm barra jkunu jafu aħna x'qed nofru. Għax hemm mentalità li l-ITS hija biss tikkejterja għax-chefs biss pereżempju. Aħna hekk għandna ħafna affarijiet, ħafna dipartimenti differenti, għandna fakultajiet differenti u qed niftħuha biex kulħadd ikun jaf eżattament x'nofru. Ħajkun hemm anke xi demonstrations fejn il-pubbliku jista' jagħmel hands-on activity bħal pastry, ħajkun hemm il-wine tasting sessions li tittibbukja għalihom għax huma ovvjament limitati fin-numru. Hija spjegat ukoll li se jkun hemm attivitajiet fejn il-pubbliku jkun jista' jieħu sehem fl-attivitajiet tat-tisjir u li se jkun hemm wine tasting sessions li wieħed irid jibbukja għalihom minħabba li l-postijiet huma limitati. Intant il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Mikallef tkellem dwar kemm l-ITS għamlet kambjament f'dawn l-aħħar snin minħabba l-fatt li żdiedu kemm in-numru kif ukoll il-livell tal-korsijiet offruti. Barra minn hekk kiber lat ta' studenti li huma interessati jidħlu jistudjaw f'din l-istituzzjoni edukattiva. Llum il-ġurnata nofru degrees u master's degrees ukoll. Rajna kambjamenti mhux biss minn ġifieri courses ta' livelli ogħla, imma wkoll bdejna niftħu wkoll il-firxa ta' courses li nofru. Il-kap eżekuttiv irrimarka li l-iskola toffri korsijiet uniċi fid-dinja bħal Diving Safety Management Course u Diploma in Climate Friendly Travel. Għalina wkoll li l-istitut qed jespandi f'livell internazzjonali grazzi għat-tagħlim uniku li joffri immirat lejn l-industrija tat-turiżmu. Ta' sodisfazzjon li wasalna f'sitwazzjoni issa li mhux aħna qed immorru naraw biex insibu dawn il-collaborations ma' istituzzjonijiet internazzjonali. Imma issa qegħdin f'sitwazzjoni fejn huma qed japproċċjaw lilna u jridu huma jiġu jikkollaboraw magħna.